Kienu għal-ħabta ta' sija u kwart ta' wara nofsinhar, meta Carmelo Ċantar ta' 72 sena der dieħel il-qorti bil-maskra ma' wiċċu għaliex instab pożittiv għal Covid. Ċantar magħruf bħala d-Durga ġie mixli li qatel lil Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u lil Anthony Aġuż ta' 57 sena mir-Rabat. Il-pulizija xlewħ ukoll li wara l-omiċidju tan-nar lil-binja u li kellu arma tan-nar li ma kinitx liċenzjata mal-pulizija. Imbikken fl-awla Ċantar wieġeb li mhux ħati. Fil-qorti, l-ispettur spjega li jitli tal-jadda ġew sparati tiri fid-direzzjoni ta' żewġ persuni. Meta l-pulizija waslu fuq il-postu niżlu fl-alqa, sabu li żewġ sirġiel bla ħajja. Wieħed kien ġovan bil-qiegħda fis-sit tax-xufier b'tir ta' arma tan-nar f'rasu u li ieħor vettura oħra b'diversi tiri f'żaqqu u fonqu. L-ispettur kompla jgħid li fl-inħawi sabu dokumenti personali mqattajn tal-akkużat. Għalli li meta tkellmu ma' bint Anthony għaltilhom li dakinhar ċempli la Ċantar u għalli qtilt lil missierek. Raba oħra qalu lill-pulizija li Ċantar ħareġ mid-dar kmieni filgħodu b'senter fidu. L-ispettur qal li dak il-ħin kellhom suspett kbiri li Ċantar kien involut f'dan il-qtile. Għalli li meta ċempillu Ċantar qalu li mhux sejr il-ħabs u mhux ser isibuh ħaj. Bdew it-tfittxijiet fosthom fil-Melliħa u fin-Naxxar. Bl-ispettur reġa' ċempillu biex jipprova jikkonvinċih jgħidlu fejn qiegħed. Kien hawn fejn Ċantar qalu li qed iġielu jagħti ruħu bidu u wara qalu li kien fil-parkeġġ ta' kumpless tax-xiri l-Mosta u li kien għadu kif kiel. Spjega li Ċantar qalilhom li mhux se jilħquh u ser isibuh mejjed. Kompla jgħid li waqt li kienu għadhom fuq il-mobile sabuh u ġie arrestat. Għalli magħhom stqar x'kien għamel. Għalilhom ukoll li kellhom isibuh taħt l-irħama u li jippreferi neħi ħajtu bidu milli jgħaddi minn dan il-proċess. L-ispettur qal li fil-van tiegħu sabulu senter bi 3 skrataġġ ġo fih. Għalli ġie invistat minn tabib biex jiċċertifikah li jista' jiġi interrogat u wara ġie arrestat. F'tal-istadju, id-difiża m'għamlitx talba l-ħelsi mill-arrest, iżda talbet li jinżamm fit-taqsima forensika għaliex huwa ta' periklu għalih innifsu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello irrakkomandat lil kap eżekuttiv tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin biex jikkunsidra t-talba tad-difiża waqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-qraba tal-vittmi.